seniori, welcome to the Energy Saving Quiz. Championatu hawnhekk magħna għall-ġimgħa. Jipprova jisfida. Jisfida lil dawn il-mistoqsijiet li llum ħajkunu qed jitrattaw il-pannelli solari. Les Ġerol. Il-ħin jitlaq issa l-ewwel mistoqsija. Xi trid toqgħod attent meta jsemmulek il-wattage ta' pannella? Mela, meta qed tinvesti fil-pannelli, il-wattage huwa importanti ħafna, ġifieri trid tkun taf kemm hija b'saħħitha tal-pannella, x'il-wattage hija tiegħek kemm ħajtuk il-pannelli fl-aħħar mill-aħħar. Però xorta noqgħdu attenti għal x'informazzjoni qegħdin jgħaddulna. Jiġifieri, apart il-wattage, inti trid tiċċekkja wkoll kemm ħadtik average units kuljum il-pannella. Għalxiex? Għax qorti jinsan ġenerik għandek pannella ta' 700 watts. Però l-average production ħatot xorta, ġvini jekk jinsan pannella 700 watts, għat intik 2 units. Però dawk jinsan ġeneraħħom pannella ta' 400 watts. Ma ta' minn sens li tinvesti f'xi ħaġa jgħidha sek powerful, iktar expensive biex l-outcome tagħha huwa l-istess. Ġvinti appa l-iktar żewġ affarijiet importanti li tkun taf fuq il-pannell huma il-wattage iva, però wkoll leverage production. U dik ħaġa oħra importanti li tkun taf leverage production ukoll, mhux il-maximum production għax qed insan jgħidlek ħaddik 3 units a day il-pannella, però leverage tagħha matul is-sena ħajkun qed tu. Ġvinti li bħala klient dak iżgħod attent għal huwa il-wattage u leverage production a day. Daw is-sistemi jiġu koperti minn garanziji? Iva ovvjament, il-maġġor parti is-sistemi bħalissa hu minn ukoll qed joffri 25 sena garanzija fuq kollox, jiġifieri fuq il-pannelli, fuq l-istruttura, kif ukoll fuq l-inverter jew inverters. Skon sistema ħa tagħmel u tkun kopert fuq kollox 25 years warranty, jien għandek moħħok imserraħ għal 25. Jiġifieri trid tara li twielek dik. Iva importanti, għax inkella tkun qed tinvesti f'xi ħaġa li jaf 10 years oħra jkollok il-problemi mhux wirt, importanti jkollok garanzija kompluta fuq kollox kemm se jkun twila fil-każ ħafna fis-sistemi 25 years. Laqgħa tinsammu snin, jista' jkun il-pannelli jiġu qodma? Mela, fiżikament ħanejlek il-pannella ħatibqa' taħdem u tagħti l-output tagħha. Però qed tara mbagħad mingħand finanzjarju sewwa. Ġwinti għajn qed waħħal sistema 15 sen ilu. U 15 sen ilu waħħal 10 pannelli fuq il-bejt għax daqshekk kien jiflaħ pannelli l-bejt tiegħek. U dak qed ituk jien naf 10 units a day. Inti li tar huwa, mela, il-pannelli ġew flushom żgur kemm ilhom waħlin għandek. U għamil tiktar flus, sa' kemm ilhom għandek. Issa però titara, u għawet li dak il-pannelli tneħħihom u tagħmel pannelli iktar effiċjenti, iktar moderni għaxix, għax inti jaf kif għandna 10 pannelli ta' 15 years ago kien tituk 10 units kuljum. U 10 pannelli tal-lum qed tituk 20 units. Jiġifieri bl-istess ammont ta' bejt, ammont ta' pannelli illum ħatir doppja l-production, allura ħatir doppja li jiffinanzjaru tiegħek ma' fuq il-pannelli. U nistani benefika minn xi ħaġa mill-gvern jekk nagħmel update? Iwa, jekk ħadbidel il-pannelli hemm li feed-in tariff u inti għal kull unit li produċi titħallas tiegħu. U mbagħad ovvjament il-feed-in tariff għandha żewġ options oħrek tikkonsmax minnu inti l-ewwel u mbagħad biħ iż-żejjed inkella tbih kollox mal-ewwel. Imma dik mbagħad jaraħħa l-inġinier jew l-sales person titkellem miegħu biex jgħidlek eżatt x'inhu l-aħjar għalik biex tibbenefika from the best tas-sistema. Nistan żid aktar pannelli ma' sistema antika tiegħi? Iva, però nkunu attenti li għandna assajz tal-bejt kif għedna. U kif ukoll kif għedna fl-episodju fejn kellna l-ewwel fuq il-pannelli fuq il-meter għandek imwaħħal. Jiġifieri, jekk jien għandi single face sewwa u jien waħħal the maximum jista' waħħal fuq single face, le ma nistax immur sena oħra u nżid il-pannelli sakemm ma nżidx altri face. U l-istess ħaġa għal 3 face, jekk għandi 3 face id-dar, però waħħalt 30 pannella li bħalsu għal-maximum, ma sax immur sen oħra u nżid 10 pannelli oħra xi ġandi l-maximum ta' fuq il-meter li għandi available. Però iwa, jekk għandek il-bejt kbir biżejjed u l-meter mhux qed mimli sa fuq, tista' żid il-pannelli mal-pannelli ġi għandek. U l-aħħar waħda llum fuq il-bejt ikolli biss 3 sijat ċemx. Jaqbilina mill-pannelli ħajjiskadilek il-ħin? Le, f'dak il-każ ma jaqbillekx għal il-pannelli, però hemm prodotti oħra li huma bħal solar heater, il-heat pump, etc. li dawn jistgħu jgħinuk biex inti xorta tnaqqas il-konsum tad-dawl tiegħek. Muħarġajna. Kollha tajbin, prosi, tibqa' magħna u grazzi. U aħna nagħkom id-darba li mes f'The Energy Saving Quiz!